Bonġu Sinjuri, nilqawkom għal din l-għażla ta' l-ewwel sena fil-kindergarten għas Subien. Qabel ma nibdew din l-għażla tagħna, ejja nirringrazzjaw il-Mulej u nitolbu l-barka tiegħu. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Hekk kif qed ejja nirringrazzjaw il-Mulej illi ħanibdew mixja għal 11-il sena sħaħ. Mixja li it-tfal f'dawn 11-il sena ser jikbru u jispiċċaw irġiel żgħar. Nitolbu l-Mulej li dak li ser jieħdu mill-iskejjel tagħna iwassalhom biex jarfu iktar il-bżonn li jkunu ta' servizz għall-oħrajn, li jgħinu lill-oħrajn. San Pawl illum lil Timotju fil-qari li naqraw fl-ewwel qari tal-ġurnata jgħidlu illi jekk aħna qegħdin nimxu ma' Kristu ser nilqgħu persekuzzjonijiet. Hekk imma imbagħad jagħti l-kuraġġ f'dawn il-persekuzzjonijiet ibqa' fittex dak li hu ta' Kristu. Allura jien nitolbu l-Mulej li fil-mumenti ta' diffikultà fil-ħajja tagħna aħna nibqgħu naraw dak li hu ta' Kristu u nagħmlu dak li qed jitlob minna l-Mulej. Missierna illi inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Kif ser nimxu dalgħodu mela min-naħa tal-uffiċċju ser ikunu qegħdin niċemplu persuna imbagħad it-telefonata tgħaddi hawnhekk fl-istudio u dak li tgħidu intom u jinstema' live fl-istudio ikun dak illi jgħod u fl-aħħar mill-aħħar dak illi in-notaru jiena ser inkunu qegħdin inniżlu bħala għażla ta' skola. Infakkarkom li x'in jgħaddu t-telefonata hawnhekk dak kollu li ser tgħidu fuq it-telefon ser jiġi mismuħ minn kull min qiegħed jara dan il-video mela allura hemmhekk nitolbukom tkunu konċiżi u tażlu x'dak li ħakunu qegħdin tgħidu. Ngħidulkom ukoll illi waqt li qegħdin nitkellmu aħna u intom fuq il-linja live idbaxxu ftit il-volum tal-device li qegħdin tisimgħu minn fuqu għaliex inkella bil-feedback ma nkunux nistgħu niftehmu. Tajjeb, nistgħu nibdew mela billi nċemplu l-ewwel persuna. Good morning. Good morning, Mr. Papalardo. Good morning. So, which school are you going to choose for Matteo, please? Sant'Angelo Amsida, please. Thank you. Okay. Good day. Thank you. Thank you. Welcome. Bye-bye. Well, bye. Bye-bye. Hello, Signora Buġeja. Iva, għal-ċek, jek jġbok St. Angela Rabat. Grazzi, Signora, l-ġurnata tajba. Grazzi l-ekupal. Bonġu, Signora Fenek. Bonġu. L-għażla tiegħek għal-Luka jekk jogħġbok. St. Angela Rabat, please. St. Angela Rabat, grazzi, Signora. Ġurnata tajba. Bye. Thank you, Santiago. Bye-bye.
Bonġu, Sinjura Mikallef. Bonġu, għal-mala kaj nixtiequ nażlu St. Angela Zabbar. St. Angela Zabbar, grazzi Sinjura, ġurnata Grazzi. tajba. Bonġu, Sinjura Gawċi. Bonġu, L-għażla tiegħek għal Nikola jekk jogħġbok. St. Angela Lija. St. Angela Lija, grazzi Sinjura, ġurnata tajba. Bye Santiħor. bye. Bonġu, Sinjura Zoppardi. Good morning, għal-Pawlo nixtiequ nażlu St. Angela Rabat. St. Angela Rabat, grazzi Sinjura, il-ġurnata tajba. Ilek ukoll, grazzi. Bonġu, Sinjura D'Amato. Bonġu, St. Angela Imsida. Grazzi Sinjura, l-ġurnata tajba. Thank you. St. Angela Msida. Bonġu, Sinjura Mallija. Dalla tajba. Lilek ukoll għal Colin fejn ħatażel skola jekk jogħġbok. Għal-kollu sanat l-iskola St. Angela Rabat. St. Angela Rabat, grazzi Sinjura, l-ġurnata tajba. Grazzi lkom ukoll. Grazzi. Bonġu, Sinjura Kalleja. Bonġu. Għalli u għal-Zek fejn ser tażel skola. Nasu St. Angela Msida, għalli u għal-Zek. St. Angela Msida, grazzi Sinjura, ġurnata tajba. Thank you, good day, bye bye. Bonġu, Sinjura Gawċi. Bonġu, L-għażla tiegħek għal-Ġek jekk jogħġbok. St. Angela Rabat, please. St. Angela Rabat, grazzi, ġurnata tajba. Grazzi. Santiħor.
Jisu għandna problema biex naqbdu lis-Sinjur Rivella. Bonġu, Sinjura Vella. Bonġu. L-għażla tiegħek għal Scott jekk jogħġbok. Saint Angela Lija, please. Grazzi, Sinjura, l-ġurnata tajba, Saint Angela Lija. Lilek ukoll, grazzi. Bye bye. Bonġu, Sinjura Buħaġar. Bonġu here. L-għażla tiegħek għal-Liem, Mela. please. Għal Saint Angela ħazzabbar. Saint Angela Zabbar, grazzi, Sinjura, l-ġurnata tajba. Thank you very much. Bye bye. Bye bye. Bonġu, Sinjura Gatt. Bonġu. Las- Saint Angela Rabat, please. Grazzi, Sinjura Saint Angela Rabat, il-ġurnata tajba. Thank you. Bonġu, Sinjura Camilleri. Bonġu. L-għażla tiegħek għal Adriel, please. Saint Angela ħazzabbar, please. Thank Saint you. Angela Zabbar, grazzi, Sinjura, l-ġurnata Grazzi. tajba. Lilek ukoll. Good morning, Miss Gooder. Good morning. Your choice of school for Hendrix, please. Saint Angela Zabbar, please. Okay, good day, Sinjura. Good day, thank you. Welcome, Saint Angela Zabbar.
Bonġu, Sinjura Borġ. Bonġu. L-għażla tagħkom għal Jack. Jack. Saint Angela Rabat, jek joġbok. Grazzi, Sinjura, l-ġurnata tajba, Saint Angela Rabat. Tantiħor. Għal qed is-Saint Angela Rabat qed jgħiduli grazzi illi għattuli. Bonġu, Sinjura. Bonġu. L-għażla tagħkom għal Noa jekk jogħġbok. Saint Angela Lija. Saint Angela Lija, grazzi, Sinjura, il-ġurnata tajba. Bye, bye bye. Bonġu, Sinjura Vella Briffa. Bonġu. L-għażla tagħkom għal Nikolas jekk jogħġbok. Saint Angela Lija, please. Saint Angela Lija, grazzi, Sinjura, l-ġurnata it-tajba. Thank you very much. Thank Grazzi. you. Bye-bye. Bonġu, Sinjura Ġus. Bonġu. L-għażla tagħkom għal Sem jekk jogħġbok. Saint Angela Lija. Saint Angela Lija, grazzi, Sinjura, u hekk għal qed Saint Angela Lija wkoll. Għattilhom. Bonġu, Sinjura Vella Kassja. Bonġu. L-għażla tagħkom għal Zek jekk jogħġbok. Saint Angela Msida, jek joġbok. Saint Angela Msida, grazzi, Sinjura, l-ġurnata tajba. Grazzi. Tantiħor. Bonġu, Sur Grek. Bonġu. L-għażla tagħkom għal Oliver jekk jogħġbok. Saint Albert f'Gura. Saint Albert f'Gura, grazzi, Sinjur, l-ġurnata tajba. Dilek ukoll, grazzi. Bonġu, Signora Grecoraci.
Bonġu. L-għażla tagħkom għal Luka jekk jogħġbok? Sejn Angela Msida. Sejnt Angela Msida, grazzi Sinjura ġurnata tajba. Grazzi. Bonġu, Sinjura Zarafa. Bonġu, l-iskola għal-Matteo St. Angela Msida. Sejnt Angela Msida, grazzi Sinjura ġurnata tajba. Grazzi li l ukoll, bye bye. U bekk għalqet ukoll Sejnt Angela Msida. Bonġu, Sinjura Ċefaj. Bonġu, nishtiq nażel St. Angela Zabbar, please. Grazzi Sinjura Sejnt Angela Zabbar. Thank you. Thank you ħafna. Bye bye bye. Bye bye. U hekk għalqet ukoll Sejnt Angela Zabbar. Bonġu sul Mikallef. Bonġu, L-għażla tal-iskola għal-Kinin jekk jogħġbok. St. Albert Skura, jek joġbok. Sejnt Albert Fgura, grazzi Sinjur il-ġurnata Thank you. tajba. Lilek ukoll. Bye bye. Bonġu sul Katania. Bonġu, L-għażla tagħkom għal Richard jekk jogħġbok. St. Albert Skura, please. Grazzi Sinjur Sejnt Albert Fgura, l-ġurnata tajba. Tanti ħollilkom. Bye bye.
Bonġu, Sinjura Kassja Grek. Bonġu. L-għażla tagħkom għal Janis jekk jogħġbok? St. Albert Fura, please. Grazzi, Sinjura, l-ġurnata tajba. Nilkom ukoll. Bye bye. Bye bye. U bekk wasalna fl-aħħar ta' din il-polza. Kif tidher fuq il-grafika fadal 4 postijiet, dawk issa nkunu qegħdin inċemplu lil min ikun wasal mill-ewwel polza biex ikun jista' jiġi offrut il-post. Musa nkunu qegħdin ċemplu illum stess, imma fil-ġranet li ġejjin nkunu qegħdin nikkomunikaw magħkom. Il-ġurnata tajba minn hawn ftit ieħor issa nibdew l-għażla għall-ewwel sena tal-kinder min-naħa tal-bniet.